8 persuni oħra fiequ mill-coronavirus f'Malta biex issa l-ammont totali ta' persuni imfejqa jott id-99. Fl-istess ħin minn fost aktar minn 972 test illi saru fl-aħħar 24 siegħa, 4 persuni irriżultaw fil-pożittiv. Dan ikkonfermatu s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci f'konferenza tal-aħbarijiet fejn spjegat li issa it-total ta' każijiet ikkonfermati ilaħħaq l-426. Jekk minn dawn il-426 inneħħu dawk il-każijiet li ġew recovered u dawk it-tlet imwiet li kellna, hekk ikollna dawk il-każijiet li huma attivi allura dawk li jkunu infettivi fil-komunità imma dawn ikunu qegħdin ukoll f'iżolazzjoni. Allura hekk għandna 324 active cases. Total ta' testijiet li għamilna sa issa huwa 23,253. Taljan ta' 34 sena residenti Malta ħal virus wara li kellu kuntatt ma' persuna infettata illi riżultat fil-pożittiv għal COVID-19 il-ġimgħa. Il-Professur Gauci qalet li dan il-pazjent kellu kuntatt biss ma' persuna illi tgħix miegħu. 3 mill-każijiet ikkonfermati s-sibt huma residenti fiċ-ċentru l-miftuħ f'Ħalfar li bħalissa jinsab kollu kemmu taħt kwarantina. Dawn jinkludu Sudanis ta' 28 sena u żewġ tirġiel mill-Bangladesh ta' 24 sena u 18 sena rispettivament. Hawnhekk il-Professur Gauci qalet li l-awtoritajiet tas-saħħa għadhom qed isegwu dan iċ-ċentru biex jibqgħu jinstabu l-każijiet il-pożittivi u jkunu ikkontrollati. Dwar il-kundizzjoni medika tal-każijiet l-attivi bħalissa kien spjegat li ammont sostanzjali tal-pazjenti setgħu jibqgħu jinżammu d-dar wara li rriżultaw fil-pożittiv. Għandna wkoll nies li huma tajbin li dejjem kienu qegħdin jinżammu d-dar u baqgħu jinżammu d-dar sakemm huma jiġu recovered u tgħaddi l-perjodu ta' kwarantina. Għandna oħrajn li qegħdin fl-isptar, però għandna żewġ persuni li għadhom qegħdin fl-ITU u 2 li huma jinstabbu f'kundizzjoni li medika tajba. Il-Professur Gauci temmet tinnota li għalkemm għal darb'oħra kellna numru żgħir ta' każijiet pożittivi tal-marda, dan mhux garanzija li l-pajjiż laħaq il-quċċata tal-pandemija u għalhekk reġa' tappellat għal kawtela. Qegħdin ikunu numri żgħar għaliex qegħdin nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Nafu xorta li għatem trasmissjoni lokali fil-komunità, allura importanti ħafna li tibqgħu segwu s-sitwazzjoni, nibqgħu ukoll kemm se jkun noqogħdu d-dar noħorġu biss għal dawk il-vera bżonnijiet li għandna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.